Il-Kap tal-midja tal-Partit Nazzjonalista u lit il-leminija tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ħareġ jattakka personalment lil Nazzjonalista de Fremaux b'mart mentali. Dan ikkonfermatu de Fremaux stess fit-tweġiba waqt battibek jaħraq fuq is-sit soċjali Facebook. Pierre, I actually suffer from depression and unlike what you may like to portray me as, this does not make one mad. Hawnhekk de Fremaux reġgħet widbet lil Portelli u saħqet kif il-mart mentali mhuwiex sentenza tal-mewt u li hi ma tistħix tajt li tbati mid-depressjoni. Hija appellat ukoll lil lit il-leminija ta' żewġa sabiex jinżel minn fuq it-tron li tella lilu nnifsu fuqu u sabiex iwaqqaf il-preġudizzji u l-istigma fuq dawk il-persuni li jbatu minn mart mentali. Mart Delia spjegat ukoll li kontra kif ipprova jimplika Portelli, id-depressjoni ma tagħmlek xejn inqas minn ħaddieħor u ma tnaqqax bil-kapaċitajiet tal-avukat li jifhem u jipprattika il-liġi. B'referenza għal Pierre Portelli, hija komplet tajt li qatt mi se taċċetta li tiġi buljata minn persuni giddieba li jippruvaw ikissrula r-reputazzjoni tagħha billi jgħidu li moħħha mhux dejjem hemm. Dan l-argument bejn Portelli u de Fremaux inqalla ftit ta' sigħat biss qabel mal-Kap tal-Oppożizzjoni tilef il-kontroll tal-fazzjoni mill-grupp parlamentari tiegħu. Matul il-jum ta' tlieta b'kumment twil ferm fuq Facebook, Mart Adrian Delia kwotat il-liġi tal-copyright u qalet li d-dram Fattigi ta' Pierre Portelli ġie kkupjat minn storja ta' Sandro Vella. Ma' Portelli de Fremaux saħansitra referit għal żewġa bħala il-Kap tiegħek meta stiednet lil Portelli madwar mejda flimkien mal-awtur oriġinali ta' dram li issa qed jipproduċi hu. Dram li eventwalment spiċċa żviluppa f'telenovela sħiħa ta' botti u risposti bejn l-ogħla esponenti tal-Partit Nazzjonalista.